Saġunju li għadda il-karotzi f'pajizna li jinizġu kienu joddu għal-aktar minn 21.300 vettura, da minn barra 2150 vettura oħra li jaħdmu kompletament bil-gas, jew bil-gas u l-fju il-konvenzjonali f'daqqa. Skont ċifri uffiċjali tal-Uffiċju Nazzjonali tal-Istatistika l-Nessu, joħroġ kif fit kwart ta' din is-sena kien hemm żieda ta' kważi 7.000 vettura elektrik u hybrid fu l-istess kwart tas-sena l-oħra dan kif saċċar li għadda, il-karotzi elettriċi kienu joddu kollox għal aktar minn 10.700 li fisser zidata ta' aktar minn 3.600 fuq l-istess periodu tal-2022. Dan fil-wakt li l-vetturi hybrid li jaħdmu kemm bl-elettriku kif ukoll bil-petrol u d-dizil kienu joddu għal kważi 10.600 dan fisser zidata ta' kważi 3.300 ma tam qabel ma sena qabel. Min dawni ċifri ħareċ li l-vetturi li jaħdmu kompletament bil-gas, li jow li jalternaw bej il-gas u l petrolju u il-diesel, kienu joddu għal aktar min 2100, zjeda ta' 144 vettura din iż-żieda sinifikanti fil-karozzi li l-inqas li izġu turi li aktar nis qed jirrikorru għall-inċentivi li għalihom jiġu offruti mill-Gvern. l ħarmizura miżura imħabbra fil-budget għal din is-sena. Il-Gvern ta' qodja il 1000 fowru l kull min jixtri karozza elettrika malta u 12 fowru jekk tinx tara fawdex ma dawn jizdietu kol il-beneficju ta', -euro, ta 1000 euro meta tiġi skrapjata ta' vettu urantika u tinxtara oħra ġdida bil-beneficju disponibli jitla għal massimu ta' 13 il euro.